Din kienet triq ir-Repubblika fil-15 ta' Mejju illi għadda. Dakinhar ftit jinbiss qabel l-inawgurazzjoni tal-ġnien Villa Randil u ftit jinbiss ukoll qabel l-attività lejlet Lapsi, ix-xogħol infrastrutturali kien għadu għaddej. Iżda ftit ta' sigħat biss qabel mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma rawdex biex jinawgura l-ġnien u biex jattendi għall-laqgħa tal-Kabinett, it-triq ingħatat it-tarmak. Jirriżulta li l-kuntrattur ingħata istruzzjonijiet diretti mill-Ministeru għal Għawdex biex triq ir-Repubblika tingħata it-tarmak anke jekk kien baqa' xogħol infrastrutturali xi jsir. U issa propju jumejn ilu it-triq inqalat mill-ġdid. B'hekk f'inqas minn ġimagħtejn triq ir-Repubblika ingħatat it-tarmak u reġa' nqala biex jitkompla x-xogħol. Parti oħra li reġgħet inqalat hija l-parti magħrufa bħala Salib it-Tiġrija fejn qiegħda ssir ħofra kbira minkejja li kulħadd ħaseb li din kienet lesta minn kollox. L-istess kif reġa' nqala wkoll it-tarmak fit-triq Fortunato Mizzi, it-triq illi tmiss eżatt ma' triq ir-Repubblika.